Ġew inawgurati l-uffiċini l-ġodda tal-Aġenzija TechMT fiż-Żejtun. TechMT twaffqet sentej ilu wara l-Gvern u l-Kamra tal-Kummerċ qablu tinfetaħ din l-aġenzija sabiex tippromovi l-innovazzjoni fit-teknoloġija lill-kumpaniji u l-konsumaturi lokali. Dawn l-uffiċini ġew inawgurati mill-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri li saħaq kif l-irwol ta' din l-aġenzija huwa wieħed ċentrali sabiex l-ekonomija f'pajjiżna tkompli tiżviluppa. Qal kif aġenzija bħal TechMT tgħin sabiex pajjiżna jkun destinazzjoni għal setturi bħal intelligenza artifiċjali, Internet of Things u cloud computing. Il-Ministru Xkembri qal li bil-pandemija globali il-kompetizzjoni se tiħrax sabiex il-pajjiżi jkollhom iżjed investiment dirett barrani u qal kif pajjiżna huwa mħejja għal dan. Importanti li l-Aġenzija bħal TechMT tkompli bil-ħidma tagħha fuq żewġ binari. L-ewwel nett bi promozzjoni ta' pajjiżna sabiex inkomplu nattiraw investiment dirett barrani lejn pajjiżna fl-industrija tat-teknoloġija, kif ukoll bit-taħriġ ukoll sabiex kemm jista' jkun innaqsu il-digital gap li għandna wkoll il-digital divide li għandna f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu iċ-chairman ta' TechMT, Mark Buġejja, qal kif bil-ħolqien ta' din l-aġenzija pajjiżna kien menta quddiem f'dan is-settur tat-teknoloġija. Buġejja semma kif il-pandemija sarfet f'opportunità għal din l-aġenzija hekk kif aktar nies kull ma jmur qed iżidu l-użu tat-teknoloġija. Fost il-proġetti li taħdem għal quddiem din l-aġenzija tara torganizza fiera virtwali fejn Maltin ikunu jistgħu jaqsmu x-xogħol tagħhom b'mod internazzjonali. Il-kap eżekuttiv ta' TechMT, Dana Farrugia, saħqet fuq il-bżonn li n-negozji ikunu fuq il-pjattaforma diġitali. Din is-sena ħankunu qed nagħmlu dak kollu li nistgħu biex l-industriji tagħna lokali nassistuhom kemm jista' jkun b'inċentivi u benefiċċji ħalli jiddiġitalizzaw, ħalli jkollhom preżenza diġitali u jkunu jistgħu jikkompetu b'mod globali. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ, il-Perit David Xwiereb, qal kif il-viżjoni mħabbra mill-Gvern fl-innovazzjoni u t-teknoloġija emerġenti turi serjetà f'dan is-settur. Il-teknoloġija u l-innovazzjoni hija fundamentali li qegħdin hawnhekk illum vera qegħdin inauguraw uffiċini ġodda, però huwa simbolu ċar, realtà tangibbli ċara li we mean business. Jiġifieri li t-teknoloġija u l-avvanzi tagħha u l-innovazzjoni permezz tan-nies li jaħdmu hawnhekk u permezz tat-tmexxija li hawn hawnhekk huwa sinjal ċar li dal-pajjiż beħsiebu jieħu teknoloġija u diġitalizzazzjoni bis-serjetà.